Dalgħodu il-MEPA bdiet tiddiskuti l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara fejn fost l-oħrajn qed tiġi diskuss jekk din għandix taħdem bil-heavy fuel oil jew inkella bil-gasoil. Dalgħodu rappreżentanti tal-MEPA iddefendew id-deċiżjoni tal-Gvern li ħaddem il-Power Station l-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara bil-heavy fuel oil. Saru 3 preżentazzjonijiet, waħda mill-ekonomista Gordon Cordina illi preżenta studju kummissjonat mill-NMA u saru wkoll 2 preżentazzjonijiet oħra, waħda mill-KPMG u oħra mill-Ecoserv. Id-diskussjoni qed issir fi sfond ta' protest ġudizzjarju li ressaq il-Kunsill Lokali ta' Marsaxlokk kontra il-MEPA biex l-għażla tkun favur il-gasoil li jħammeġ 40% inqas mill-heavy fuel oil. Intant fis-stqarrija maħruġa dalgħodu il-Partit Laburista ħeġġeġ lill-MEPA biex tiddeċiedi favur tħaddim tal-Power Station bil-gasoil u mhux bil-heavy fuel oil. Il-Partit Laburista qal li dan ħaffef il-proċess biex imbagħad il-Power Station tinqaleb taħdem bil-gass kif imwijat mill-mexxej Laburista Joseph Muscat. Il-Partit Laburista ilu mill-bidu jisħaq li l-Power Station għandha titħaddem bil-gass minflok bl-iktar forma ta' żejt li tniġġes. Iżda sallum il-Gvern ta' Lawrence Gunzi għadu jwebbes rasu biex iħaddem l-estensjoni bil-heavy fuel oil. Din l-għażla mhux biss tfisser l-ogħla kontijiet iżda anke l-ar deċiżjoni għall-ambjent ta' pajjiżna. Minn hawn u satejn oħra il-Gżira Awċija tagħti l-aħħar tislima tagħha lil waħda mill-ġawar tagħha, Kurt Gawci, il-kuntistabli tal-Pulizija ta' 21 sena mir-Raba Tawdex li tilef ħajtu sbieħ il-ġimgħa filgħodu fil-moll taċ-Ċirkewwa għal xi raġuni qabad ir-rampa l-ħażina u baqa' nieżel fil-baħar. Mill-awtopsja ħareġ li Kurt miet marraq. Il-funeral se jsir fil-Bażilika ta' San George fir-Rabat fl-4 ta' war nofsinhar. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Alan Camilleri jiżvela kif intefqu aktar minn 3 miljun euro biex l-entità governattiva ċaqlaq l-uffiċini tagħha minn San Ġwan għal bini tal-Isptar San Luqa. Waqt il-programm disset fuq il-PBS, Alan Camilleri kritika lill-industrijalisti ewlenin f'pajjiżna li fissru l-burokrazija u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala fatturi li tiwaqfu l-investiment tagħhom. Il-Prim Ministru ġdid tal-Italja Mario Monti ħabbar li se jkun qed jirrinunzja għas-salarju doppju tiegħu ta' Prim Ministru u ta' Ministru tal-Ekonomija. F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ħabbar pakkett ta' miżuri ta' austerità li se jkun ippreżentat lill-Parlament Taljan, Mario Monti qal li b'solidarjetà mal-familji Taljani li se jintalbu jagħmlu sagrifiċċji huwa mhux se jkun qed jitħallas la ta' Prim Ministru u lanqas ta' Ministru tal-Ekonomija. Detto e ripeto che rinuncio al trattamento economico, allo stipendio, non so come si chiami, da Presidente del Consiglio e da Ministro dell'Economia e delle Finanze, che quindi non percepirò. Monti qal li ritaħares ukoll lejn salarju li jirċievi bħala senatura l-omru u jekk teknikament ikun possibbli lest li jirrinunzja wkoll dan is-salarju. Meta kienet qed tispjega t-tibdil fis-sistema tal-pensjonijiet, il-Ministru responsabbli Elsa Fornero mozzjonat ruħha x'inkella tisqar li dan it-tibdil se jġib miegħu is-sagrifiċċji. Allora abbiamo dovuto, e questo sì che ci è costato anche psicologicamente, chiedere un Credo che stesse per dire sacrificio, come avete capito.